Insellimlek Mirkassar minn Versatini. Din il-ballata, anzi, mhux poeżija, il-ballata tal-Arusa tal-Mosta. Hija miktuba minn anonimu, waslet għandna ma nafux minn kitiba. Għalija l-Arusa tal-Mosta x'sebħilha nhar ta' tnejn. Ġew it-torok u ħaduha u ħsiebhom ma kellha xejn. Meta ġew il-ħaljin torok, beda jidden is-serduk. Il-ħaddara kienet isfel u l-arus fil-orfa fuq. Ħaduha u marru biha. Dawru la wiċċa lejn il-vant. Neżżewwa kissiet Malta u xeddewla it-turbant. Ħaduha u sejrin biha u qeduha fuq il-poppa. Neżżewwa kissiet Malta u xeddewla il-ħalja ġobba. Għalija l-Arusa tal-Mosta x'sebħilha nhar ta' tnejn. Qalba ttaqtaq minn ġewwa kif għaddietu dak il-lejl. Qabduha u ħaduha. Irrigalawha lil Baxan. Huma l-koll ferħu biha. Daru magħha kbar u żgħar. Ħu l-mant u xott dlilek, ħu l-muftiħ ixrob ukul. Jiena ikellema nikol qabel raħli il-Mosta immur. Dlili le ma nomxothom qabel immur raħli il-Mosta. Tomxothomli il-ħanina ommi u titforomli it-tsija kozza. Arusa, l-sewweġ qalbek, namluk sultana ta' ġirba. X'jisbili l-inkun sultana lawa qajt fidej li birba. Arusa, l-sewweġ qalbek, namluk sultana tal-bliet. X'jisbili l-inkun sultana lawa qajt fidejn il-klieb. Ja sitti, la tdejjaqx qalbek, hawn il-ħwejjeġ, ilbes u żejjen. Nilbes, nażza l-wiċċek, jien insira kelli nsira l-dejjem. Ilbes binti, ilbes, hemm is-senduq, ilbes u żejjen. Nilbes, obra la wiċċi u qajt il-sira għala dejjem. Orqod binti, orqod, hemm is-sodda, irpoża, strieħ. Nirpoża, obra la wiċċi u qajt il-sira ant il-klieb. Morru għajdu l-omm il-ħanina il-fidwa tiegħi 700. Aħjar 700 fis-senduq inkella binti mifdija. Morru għajdu li tsija kozzi il-fidwa tiegħi 700. Aħjar 700 fis-senduq inkella bint oħti mifdija. Morru għajdu lill-arus tiegħi lill-fidwa tiegħi 700. Imbih il-għalqa il-flinja, imbasta arusti mifdija.